Mario għandu disabilità, minn meta twilet kellu problema biex jara, jimxi u anke jitkellem. Illum għandu 42 u minkejja d-disabilità tiegħu baqa jaħdem u jgħix indipendenti f'daru. Però ftit ilu ċeda s-saqaf tal-kamra tal-banju. Kienet taqbdu biża kbira li xi darba għad iċedi s-saqaf huwa u jinħasel. Fil-fatt kien hemm drabi li minn dan is-saqaf stess li ttaraw bħalissa waqgħu biċċiet minnu. L-ispiża kienet kbira, imma xorta baqa' jaħdem u jirsisti biex jibqa' jgħix fid-dar tiegħu. Imma Mario ma setax jibdel din il-kamra tal-banju waħdu u applika l-iskema tal-awtorità tad-djar biex jingħata l-għajnuna. Fil-fatt b'din l-għajnuna llum Mario jgawdi minn kamra tal-banju ġdida li hija aċċessibbli biżejjed biex jagħmel użu minnha mingħajr ebda problema. Jekk inti persuna b'diżabilità jew għandek il xi ħadd fil-familja b'diżabilità u tixtieq li tirranġa d-dar biex issir aktar aċċessibbli, kellem l-awtorità tad-djar biex issir taf aktar fuq x'ajnunijiet jistgħu joffrulek. Ċempilhom jew idħol fuq socialaccommodation.gov.mt.